tasbu bis-swit il-ronfon kif tbatti x-xemx sajfija. Insellmulkom u nilqgħukom għal episodju ieħor mis-sensiela ta' etimoloġija, il-programm fejn nozzu f'nisel il-kliem biex nifhmu aħjar l-istorja tiegħu. Fil-programm ta' din il-ġimgħa se nitkellmu dwar żewġ ismijiet. L-ewwel se nitkellmu dwar l-etimoloġija tal-isem ta' Ħalsafi, waqt li fit-tieni parti se ningħataw tarif dwar il-kelma Lunzjata. Ħalsafi ju raħal żgħir, popolazzjoni ta' madwar 3000 persuna fix-xlok ta' Malta, Rib iż-Żurrieq, Ħalkirkok u Birżebbuġa. Il-formazzjoni tar-raħal kif inhu magħruf illum imur lura xi 700 sena. Ir-raħal ta' Ħalsafi kien imdawwar b'4 rħula oħra. Xi bdiewa kienu jiltaqgħu hemm biex jitkellmu flimkien wara li jerħula lura lejn darhom wara ġurnata xogħol. Wara kienet saret niċċa u biż-żmien meta n-nies bdew joqogħdu fil-qrib tar-raħal kien qed jibda jifforma raħal ġdid. Ir-raħal ta' Ħalsafi ilu jeżisti żgur sa mill-1417 u minn dejjem kien magħruf b'dan l-isem. Kif nafu dan? Skont ir-reġistri tal-1419 tad-Dejma, bejn 80 u 90 persuna kienu meqjusa bħala residenti tar-raħal. Kif wieħed jista' jimmaġina, is-sena ewlenija tal-parti l-kbira tar-residenti kienet is-sena tal-bidja u kienu jrabbu n-naċ, il-moss u l-agrikoltura. Allura, x'taħsbu li l-etimoloġija ta' Ħalsafi? Hawn ħafna teoriji minn fejn ġej l-isem tar-raħal. L-etimoloġija popolari dik li bl-Ingliż tissejjaħ folk etymology, jiġifieri dik l-etimoloġija ta' x'jaħsbu n-nies imsejsa fuq xnijat jew għajdut popolari u mhux fuq metodi xjentifiċi, għadha tilab parti importanti biex inkomplu nitbedu mill-vera tifsira ta' nisel dan ir-raħal. Ngħiduha kif inhi. Kif tara l-kelma safi, faċli titqarraq u taqa' fin-nassa li dan ir-raħal huwa marbut mal-purezza u s-safa tiegħu, imma le, dan mhux il-każ. Tlaqna nisimgħu lil Paul Abdilla jgħidilna verament x'inhi l-etimoloġija ta' dan ir-raħal. Kif tbatti x-xemx sajfija. Ir-raħal ta' Ħalsafi, raħal sabiħ fin-naħa tan-nofsinhar ta' Malta u huwa msemmi għal kwiet li minn dejjem kien imfittex minn ħafna nies biex imorru hemmhekk u jgħidu kemm hu sabiħ dan ir-raħal. Imma il-kelma Ħalsafi, l-etimoloġija tagħha minn fejn ġejja? Ejn nibdew bil-kelma ħall l-ewwel ħaġa. Di ħall xi tkun? Ħall hija taqsira tal-kelma raħal. Kazall hija raħal, għandna ħafna irħula li jibdew bil-kelma raħal jew ħall qormi, ħalluqa, ħall-balzan, ħattart. ħal-arawr u hemm oħrajn. X'kien dan ir-raħal? Ir-raħal ma kienx jħlif 4 tidjar, 4 arzijiet, 4 binjiet f'art agrikola, f'art rurali. U daw 4 tidjar, 4 arzijiet kienu jiffurmaw kazall, raħal. U kienu jissemmew għal persuna li kienet il-proprjetarju tagħhom. Allura qed ngħidu ħattart kien ta' xi ħadd kun jomu ħattart, ħall-balzan kien ta' xi ħadd kull jomu balzan, u hemm oħrajn. Niġu għal Ħalsafi issa. Ħalsafi hemm etimoloġija popolari u niftakar meta kont żgħar jiena x'jiena ġej mir-raħal ta' Ħalsafi kienu jgħidulna fil-kod ssib li dan il-kelma safi tfisser pur, tfisser bla teba, bla tniġġis ta' xejn, art safja. Jekk tara wkoll l-istemma tar-raħal ta' Ħalsafi għandek strixxa blu ċar fuq sfond u l-motto huwa sinemakula bla teba. Imma kemm hi vera din it-teorija? Nafu li safi aktarx huwa isem, mhux aktarx, ninsabu ċerti, safi huwa isem popolari fid-dinja Arbija. Safi, ma txet ngħid isem popolari daqs Muhammad forsi, imma isem popolarissimu ta' raġel u dan ir-raħal, dan il-kazal, dan ir-raħal, il-ħal kien jappartjeni dawn id-djar, din il-komunità kienet tappartjeni għal Safi. Dan il-persuna li r-raħal sabiħ ta' Ħalsafi fin-nofsinhar ta' Malta ħa ismu minnha. Kif edna hemm anke postijiet oħrajn, irħul oħrajn li xi wħud minnhom spiċċaw għal kollox mad-dawra ta' Ħalsafi li ġralhom ħadu l-istess, l-isem tagħhom ittieħed minn persuni differenti. Fosthom insemmu Ħlantun. Il-Ħlantun huwa parti bejn Ħalsafi u Żurrieq, illum hemm pjazza sabiħa ħafna fejn wieħed jista' jmur jirrilassa, li kien Ħall Antun, Ħall Anton.
ta' persuna li kien jismu Anton. Mhux eċċezzjoni xejn, ħal-Milleri, viċin ukoll, ta' xi ħadd li kien kuljum hu Kamilleri. Ħallew, xi ħadd li kien jismu Leo probabbli, il-jum bil-Malti. Qed ngħidu ħal-Arrig li huwa raħal li spiċċa. Raħal, meta ngħid raħal, mhux raħal kbir, kif diġà spjegajt. Ta' xi ħadd li kien kuljum Arrig. Ħal-Milleri, Kamilleri, ħal-Manin li kien ta' xi ħadd kuljum Darmanin. U hekk ukoll dawn il-każal kollha taw, dawn il-persuni kollha taw l-isem lil imkien differenti. U llum il-ġurnata ħal Safi huwa frott ta' dan il-bniedem Safi li jekk kien xpur verġni ma nafux, imma li żguru li ħallilna wirt ta' raħal sabiħ fin-nofsinhar ta' Malta. Kif tbatti x-xemx sajfija daqet mota. Fit-tieni rokna tal-programm, issa se nitkellmu dwar isem ieħor, din id-darba dwar il-Lunzjata. Int wieħed jew waħda minn dawk li jismek Lonzu, Lonza, Nunzjo jew Annunzjato, mela din ir-rokna se tagħtik l-informazzjoni li għandek bżonn biex tkun taf l-istorja wara t-twelid ta' ismek. Il-Lunzjata li jfakkarni f'diversi avvenimenti u episodji Halloween li għaddejt minnhom. Bħala għallim fi skola Karmelitana l-isbaħ memorji huma dawk mal-kollegi tiegħi meta mmorru fid-dar tat-talb inqattaw ftit ħin ta' riflessjoni, imżewqa b'xi mixja ħelwa f'dawk l-akwati. Il-Knisja u l-Kunvent tal-Lunzjata inbnew fl-1418 bi flus in-nobbli Katerina d'Alagona u nataw lil Karmelitani li kienu għadhom kemm ġew Malta. Fl-1662 parti kbira mill-kunvent twaqqet u bil-ġebel imbena l-kunvent tal-Karmnu fl-Imdina. Il-Karmelitani reġgħu ħadu f'idejhom dan l-ewwel kunvent tagħhom fl-1975 u bnew ħdejh kumpless biex iservi bħala dar tat-talb li ġiet miftuħa fl-1990. L-isem Lunzjata ifakkarni wkoll fi wħud mill-mixjiet Halloween li kelli għawdex, propju fil-wiet tal-Lunzjata li jibda minn ta' Kerċem, jiġbed lejn Għajn Tuta u jibqa' jserreb għal ġolwiet ta' Xlendi. L-art ta' dan il-wiet tħaddar is-sena kollha u fih insibu diversi ħlejjaq b'varjetà ta' flora u fawna u biodiversità ħajja immens. Interessanti wkoll li l-ilma fil-wiet tal-Lunzjata ma jaqtax. Jibqa' jgelgel is-sena kollha, anki fl-eqeljiem tas-sajf, speċjalment jekk ikollna xitwa mill-wiema. Jekk qatt ma mortu, nissuġġerilkom taqbżu qabża, hekk kif it-temp għadu sabiħ għal mixi. Żguru mhux forsi, din il-kelma tfakkarna wkoll fil-festa titolari tal-Lunzjata li niċċelebrawha fil-25 ta' Marzu f'diversi lokalitajiet u norbtuha ma' tħabbira tal-Anġlu Gabriel lil Marija Verġni li se tkun omm Alla. Imxu issa nisimgħu lil Joseph Borch jagħtina tarif dwar l-oriġini tal-kelma Lunzjata. Kif tbatti x-xemx sajfija daqet mota. Il-kelma Lunzjata bla dubju ta' xejn ġiet mill-isqalli taqsira tal-kelma Annunzjata u kien jingħata ħafna bħala isem speċjalment fil-parroċċi ta' Ħalbalzano ta' Ħaltarxin fejn hemmhekk hemm il-festa titolari tajjeb tal-Lunzjata. Il-Lunzjata tfakkarna fit-taħbira tal-Anġlu Gabriel meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Marija li se tkun omm Alla. U ninnutaw anke fil-isem Gabriel u ġverem il-tifsira ta' ħabbar għandek Gabriel marbuta Alla l-ħabbar talla. Il-kelma naturalment ġiet mill-isqalli imma l-oriġini tagħha tmur lura għal-Latin Annunzjatio. U għalhekk hemmhekk naturalment għandek il-miraklu dan il-miraklu divin fejn għandek il-Verġni Marija Santisma Verġni issirhom. Fl-istess ħin il-famuża verbum deicaro factum est u l-ben Alla sar bniedem. Issa din bħala festa liturġika fil-25 ta' Marzu issir u għaliex fil-25 ta' Marzu għax hija għandek marbuta 9 xhur tqala tal-Madonna sal-Miliet. Tajjeb sa' Deċembru, allura għandek dawk id-9 xhur tqala, allura ġi kalkulat il-25 ta' Marzu. Issa ninnutaw li Annunzjata saret Nunzjata ma mbagħad għandek dik l-Lunzjata, żġara. Fil-grammatika tal-Malti din insejħu l-assimilazzjoni sħiħa progressiva, ġifieri minħabba l-użu aktarx l-użu tal-artiklu saret Lunzjata mbagħad minflok innunzjata il-Lunzjata. Tarġa' titqassar fl-ismijiet Lonzu, Lonza, Lunzjat, Lunzjata.
Ġifieri kemm jingħata bħala isem kemm lill-irġiel u kemm lin-nisa. Naqas ħafna dal-isem mbagħad wara t-tieni gwerra dinjija ma tantx għadek tismu min jinsejħulu jew jingħatalu l-isem tal-Lonzu jew Lonza. Ħasra hu, imma mbagħad tarġa' naqas ħafna speċjalment mis-snin 60 il-qoddim. Bħala isem għandna numru kbir ta' kappelli u apparti l-knejjes parrokjali li semmejna taħal Balzan u taħal Tarxin fejn ingħataw it-titlu jew ġew dedikati għall-Unzjata. Hawnhekk ma nistgħux ma nsemmux il-kappella ħelwa medjavali taħal Millieri li hija wkoll dedikata lill-Unzjata tinsab fil-limiti taż-Żurrieq. Fit-toponoma steka nsibu bosta nħawi oħra mbagħad għandek fuq l-Unzjata pereżempju taqsima tal-Birgu fejn hemm l-olja tat-Torri ta' San Ġwan fejn it-Torri ta' San Ġwan inti wieħed minn Bormla. U mbagħad għandek tal-Unzjata wied fejn hemm il-wied naqra mhux ħażin ta' li huwa irdum bejn ta' Kerċem u Għajn il-Kbira. Sewwa ovvjament da qiegħed ir-Raba ta' Għawdex. U magħruf ukoll bħala wied il-Unzjata. George Zammit għandu poeża ħelwa ħafna dedikata għal dan il-wied. Mbagħad għandek ukoll tal-Unzjata f'Malta f'Ġebel Ċantar bejn Misraq Suffara u Ħalbajjada. Fil-folklor insibu wkoll il-bajt tal-Unzjata. Issa dan il-bajt fl-antiki tagħna kienu jiżvujtjaw il-bajt dan materjal tagħha u jimlewh b'xi balzmu magħmul minn żrieraħ tax-xitla jgħidu la momordika la żamina. U dan mbagħad kien jibdew bih bħala duwa f'xi każijiet ta' mart. Irridu ngħidu wkoll li l-Unzjata tfakkarna wkoll konna niftakru fiha fit-taħbira tal-Anġlu bit-talba tal-Anġelus. Tajjeb, di kienet issir filgħodu f'nofsinhar u fil-għaxija. U kienet tinstema' anke fi żmien minn fuq ir-rediffusion fil-pjazzett, għax fil-pjazzett kien ikun hemm ir-rediffusion, u kienu wara l-aħbarijiet kienu ġifieri jgħidu din it-talba li kienet tibda l-Anġlu tal-aħbar lil Marija u hija sarethom mill-Ispirtu Santu. Jintasbu bis-swit il-ronfon kif tbatti x-xemx sajf